Raġel kien ordnat mill-qorti jħallas iktar minn 87,000 euro wara l-instab ħati li f'April ta' 6 snin ilu saqtra b'negliġenza, traskuraġni u nuqqas ta' osservanza ta' regolamenti ta' traffiku u f'inċidenti li kellu kkaġuna disabilità permanenti fuq raġel ieħor. Inċidenti li wassal bis-sallum, il-vittma għadu qed ibati minn burdati differenti, stat mentali fqir, stress traumatiku u depressjoni. Il-qorti qalet li qabel l-inċident il-kondizzjoni psikjatrika tal-vittma kienet waħda stabbli. Il-qorti kostituzzjonali ċaħdet appell li sar minn Kenneth Gaffali qed jallega li kien hemm ksur fil-konfront tiegħu tal-Konvenzjoni Ewropea tad Drittijiet tal-Bniedem tal-li baqa' ma ingħatax il-libertà proviżorja wara kważi sena u nofs arrestat. Il-qorti qalet li l-primawla tal-qorti ċivili kienet korretta meta ċaħdet din it-talba minħabba l-biża' li jiġu kontaminati l-provi. Dan għaliex għad baqa' persuni importanti biex jagħtu x-xhieda tagħhom f'dan il-ġuri ta' Kenneth Gaffali ta' 39 sena mill-Marsa li jinsab akkużat bil-qtil tal-eks maħbuba tiegħu Kristina Sammut li ma każ kien seħħ fl-imġar f'Diċembru ta' sentejn ilu. Taljan ta' 29 sena ġie kkundannat 2.5 snin ħabs u mmultat 1,500 euro wara l-instab ħati li traffika droga lil Taljan ieħor li kien qed jiskonta sentenza fil-ħabs ta' Kordin u instab ħati li daħħal id-droga l-ħabs f'arloġġ tal-idejn. F'dan il-każ li seħħ f'April li għadda, it-Taljan mar iżur il-ħabib tiegħu Taljan ieħor li kien priġunier fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Jirriżulta li waqt iż-żjara Taljan għadda arloġġ tal-idejn sieħbu li minnaħat jew libsu fidejh. Ftit tal-ħin wara l-uffiċjali tal-ħabs għamlu tfittxija u meta fetħu l-arloġġ sabu fih trab kannella f'borża tal-plastik żgħira illi kienet eroina.